Fuq fom kulħat ta' l kwistjoni tal zidiet fil-prezzijiet tal u sul-gas li huma fost l-aktar oġetti baziċi għall-lejxin ta' kuljum. Pal matħabbar it-nejn wara nofsinar il partit Laburista, it-lita ressa mozzjoni fil-Parlament li fuq kollox xed titlob kumpens għal-familji Maltin u għawċin. Il-mozzjoni prezentata mill-Web Laburista ġo Mizzi t li għandu jenħolok beneficju tal-enerġija li kopri zidit imposti fuq il-prodotti essenzjali għal-familji. Il-Partit Laburista jitlob ukoll l autorita Maltija Rizorsi l t tippubblika rapporti u l-mod kif taħdem it-tibdil fil-prezz tal-gas. Fil-mozzjoni qed jintalab biex t l t tirrevedi l-metodoloġija u l-mekkaniżmu użat fit-tibdil tal-prezzijiet. Il-Partit Laburista qed jistedna l-Gvern jiltaqa' mal-partijiet konċernati biex jiddiskuti x-metodu għandu jintuża għal l-prezz tal-gas ikun aktar stabbli. burġenza ta' Kumitat Mażul Parlamentar biex jinvestiga l-kwistjoni. Intant fi stqarrija maħruġa t mid-Dipartiment tal-Informazzjoni, il-Gvern għetjajt li ċaqliq fil-prezzijiet tal-fuels jirifletti z-zida fil-prezzijiet internazjonali, jina ukoll il-prezzijiet lokali tal-petrol bla id il-diesel u z-zejt li jissaxħan u ma' anqas mil-medja tal-Unjoni Ewropea il-gvern qed jirribatti li jiddeċieda li flok jissussidja l-prezz tal-fuel qed jinvesti f'aktar skemi li joħolqu xogħol, skemi ta' investiment mill-kumpaniji lokali, aktar benefiċi soċjali, servizzi tas saħħa edukattivi, ambientali infrastrukturali. -a u tisħieħ infrastrutturali. Fl-istqarrija l-Gvern jesprimi nuqqas ta' qbil ma' l-istrateġija proposta mill-Oppożizzjoni li għandhom jingħataw sussidji għax ikun qed jiċċaħħad l-investiment fuq sma oħra. Jingħat ukoll li pajjiżi oħrajn li u sussidji l-lum qed jiffaċċjaw problemi soċjo-ekonomiċi bħal qatt oli, sbilanċ finanzjarju u tnaqis fis-servizzi soċjali, l-edukazzjoni u s Il-gvern temjajt l-oppozizjoni qed tipprova taħrab mir-realtajiet ekonomiċi internazzjonali u tipproponi strateġija żbaljata.